Jiena kelli l-mara bil-Malti u daw in-nies tittamel 24 siegħa magħhom non-stop. U l-qofol tagħha di meta inti ma tċappass magħha d-dimensja, ma tkunx għadek smajt biha la ma tappartenix lilek, ma tkunx tafhom il-sintomi li tbagħti id-dimensja. Id-dimensja hija marda li ma taffettwax biss lil pazjent imma anke lil familjari tal-pazjent. Bħalissa hawn madwar 16,000 persuna li huma b'xi mod milquta minn din il-kundizzjoni. U waħda importantissima li ngħid jien li meta jkollok xi ħadd bħal daw bid-dimensja, ti toqgħod qisek bodyguard tagħha għal gas, dittaddatta dar għal bżonnijiet tagħha mhux ħatoqgħod tajt għax għandi dar kbira u għax għandi dar sabiħa, daw tittinjorhom kollha, tittamel affarijiet li jappartenu lilha. Waħda mill-isfidi l-kbar hija dik li l-qraba ma jintebħux mill-ewwel. Il-problema tkun ilha ġejja. Hija esperjenza ma tkunx tafu kif tiġi fuqek, il-mama ilha xi 8 snin bija issa mhix daqshekk gravi għaliex anka tinħasel għada kuljum hekk tinħasel weħedha fimt, imma xorta nidħlu magħha aħna għaliex biex taqa' u naqra fiha persuna allura rridu speċi tkun ħdejja l-ħin kollu. Problema hija li inti ma tindunax mill-ewwel u s-sintomi diffiċli biex tarafhom u jrid ikun hawn iktar awareness biex dak li jkun jaf għalkemm illum huwa għajnuna kbira minn kulħadd anke mill-laqda tad-dimensja. Bilan li jkun hawn iktar għarfien dwar din il-kundizzjoni inħolqot Strateġija Nazzjonali tad-Dimensja. Strateġija li tipproponi u toħloq opportunitajiet ta' taħriġ u għajnuna immedjata. Biex jagħtu l-opinjoni tagħhom għal din l-istrateġija, il-pubbliku kien mistieden jikkonsulta mal-Ministri u l-professjonisti. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Mary Louise Colero Preca qalet li l-għarfien dwar din il-kundizzjoni huwa importanti ferm u biex bekk is-soċjetà jkollha l-ambjenti xierqa għal dawn il-persuni vulnerabbli fis-soċjetà. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Anzjanità Attiva Franco Mercia qal li din l-istrateġija għandha bażi tajjeb ħafna kif ukoll semma l-importanza ta' din l-istrateġija għaliex din tgħin fl-isfidi li jiltaqgħu magħhom persuni li jbagħtu minn din il-marda.